Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna qed jaħdmu b'mod robust u ħadd ma jista' jikkritika l-istituzzjonijiet li għandhom xi dħil jew li qed jiġu influwenzati minn xi ħadd. Mal-Malta Today il-Prim Ministru ġie mistoqsi dwar l-aħħar żviluppi marbuta mal-arrest ta' Kix Kembri fost oħrajn wara li ġiet konkluża inkjesta maġisterjali li kienet qed tinvestiga l-akkużi ta' tixħim fil-konfront ta' Kix Kembri u Brian Tonna mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Illum għandna istituzzjonijiet li ħadd ma jista' jikkritika li qed jiġu influwenzati b'mod negattiv li hemm xi dħil, għedna istituzzjonijiet li qegħdin jaħdmu b'mod robust. Jiena innotajt illi l-ġimgħa li għaddiet jew ftit tal-jiem meta nħattret Victoria Buttigieg bħala Avukat Ġenerali kien hemm assalt fuqha minn ċertu sezzjonijiet. Fosthom sezzjonijiet li appartjenu għal ġerarkija nsejħilek tal-Partit Nazzjonalista. Illum ħadd ma qed jitkellem u jikkritika għaliex għamlet ix-xogħol tagħha. Dr. Abela saħaq li l-proġetti li servow taġi tal-pajjiż fosthom il-programm ta' ċittadinanza b'investiment m'għandhomx jitwaqfu minħabba individwi. Ma jfissirx imma li inti għax kellek bniedem wieħed jew żewġ persuni li naqsu li inti tiskrepja proġetti illi huma tajbin. Kemm il-proġett tal-Electrogas, jiġifieri il-Power Station fiha nnifisha, kif ukoll l-iskema ta' beħ ta' ċittadinanza b'investiment, u nenfasizza l-kelma b'investiment, huma tajbin l-iskema kieku ma kienx għadħul illi għamel pajjiż minnha, kieku llum fost oħrajn miżuri bħal weight supplement kien ikun diffiċli ħafna għalina bħala pajjiż illi nżommuhom fis-seħħ, illi nintroduċuhom u nżommuhom fis-seħħ. Il-Prim Ministru aċċenna li hu jħalli x-xogħol tal-ġudikatura jieħu l-kors tiegħu u ma jindaħal bl-ebda mod fil-ħidma tal-qrati. Jien qed nifhem illi d-deċiżjoni li ħadet il-bieraħ il-imħallef Edwina Grima fil-vesti tagħha li kienet qed tippresjedi l-qorti kriminali kienet minn dak li qed nifhem jiena xi l-informazzjoni li għandi tibqa' dik l-istess li għandek inti ġifieri dik li hija disponibbli pubblikament. Hija konsegwenti għal proċess verbal li ingħalaq mill-Maġistrat Natasha Xiberras ftit tal-ġranet ilu. Għaldaqstant, jekk il-Maġistrat Galja Xiberras ħasset illi kellha tagħlaq l-inkjesta tagħha numru ta' ġranet ilu, dik hija xi ħaġa li ċertament jiena ma nistax nindaħal lill-Maġistrat meta tagħlaq l-inkjesta tagħha.